L-għada li ngħatat l-aħħar tislima lil Don Mintoff il-Gazzetta tal-Partit Laburista Kulħadd b'edizzjoni speċjali iffukata fuq dan il-personaġġ storiku. Flimkien mal-Gazzetta se jkun ippubblikat suppliment ta' 26 paġna dwar ħajjet il-perit. Dan is-suppliment mistenni jinkludi artikli estensivi, siltiet minn dokumenti storiċi, intervisti ta' personalitajiet interessanti u għad kbir ta' ritratti tal-perit Mintoff illi ħafna minnhom se jkunu esklusivi. Naraw mhux biss artikli, opinjonijiet u kummenti mingħand personaġġi differenti fuq dan il-politiku kbir li għadu kif ħallina, iżda se jkollna wkoll għad kbir ta' ritratti uħud minnhom li se jkunu esklusivi hekk kif se jkunu pubblikati għall-ewwel darba. Nemmnu bħala tmexxija tal-Gazzetta tal-Partit Laburista li kull min għandu għal-qalbu mhux biss lil Perit Mintoff iżda wkoll l-istorja ta' pajjiżna għandu jkollu kopja ta' dan is-suppliment u anke tal-Gazzetta li se noħorġu għada. Intant minħabba d-domanda qawwija li hemm għal din l-edizzjoni, l-amministrazzjoni tal-Gazzetta Kulħadd iddeċidiet li għal ħarġa ta' għada se tiżdied il-kwantità ta' gazzetti li se jiġu stampati u dan sabiex ilaħqu mad-domanda tal-qarejja li se jkunu qegħdin jixtru kopja.